Skont tarif mogħti fil-Parlament għal mistoqsija ta' deputat Laburista Michael Falzon bejn l-1981 u din is-sena tpoġġew 7 bombi ma' vetturi u 143 bomba ma' bini. Matul dawn it-30 sena kienu biss 7 snin il fihom tpoġġew bombi ma' vetturi. Qabel il-bomba li splodit fil-Hamrun ix-xahar li għadda l-aħħar bomba ma' vettura kienet qiegħdet fl-1998. L-istampa hija kollox differenti għal dawk li huma bombi ma' bini. F'kull sena matul l-aħħar 30 sena kien hemm każi ta' tqejjed ta' bombi ma' bini. Mit-tarif uffiċjali li ngħata fil-Parlament jirriżulta li bejn l-1981 u l-1987 fuq perjodu ta' 6 snin biss tqiegħdu 58 bomba, medja ta' 9 bombi kull sena. Matul it-23 sena ta' wara tpoġġew 91 bomba, medja ta' inqas minn 4 kull sena. Jirriżulta li fl-aħħar 30 sena l-aktar sentejn li fihom tqiegħdu bombi kienu it-tnejn fil-perjodu ta' bejn l-1981 u l-1987. Fl-1987, sena li fiha kienet saret l-elezzjoni ġenerali, tqiegħdu b'kollox 17 il-bomba, waqt li fl-1984 tqiegħdu 14 il-bomba oħra.